Passjoni li ma bħala fost id-dilettanti tal-modelli jekk kif palissa qed titella wirja ta' madwar 400 mudell fis-sala ta' Bibi Sultan mis-Soċjetà Maltija tal-Modelli. Minn ajruplani għal vapuri u vetturi u anke figuri ta' kull forma u qies li jmorru lura diversi era differenti. Modelli li konsistu f'ħafna xogħol ta' ġimgħat u xhur ma jaqtaw xejn. L-uffiċjal għar-relazzjonijiet pubbliċi tas-soċjetà Peter Kalleja għalilna fiex jikkonsisti dan id-delizzju. Kollha jirrekjedu r-riċerka tagħhom il-paċenzja biex tibnihom, tpoġġi bil-qiegħda, tinsa dak li huwa għaddej madwarek mad-dinja kollha kważi u tirriflessi fuq ix-xogħol li qed tagħmel. Għax ukoll ix-xogħol li nagħmlu ċertu riċerka. Nieħu minni jien nagħmel il-figuri, l-uniformijiet, tir-riċerka l-uniformi x'kienu jilbsu f'dik l-era. Nagħmel ta' żmien Napoljon, nagħmel ta' tieni gwerra. Skont l-era li qed tagħmel riċerka tal-affarijiet li qed taħdem. U dika iż-żejt mad-delizzju. Il-President tas-Soċjetà Joseph Caruana qal ma' Net News kif dan ix-xogħol jikkonsisti f'ħafna paċenzja li fl-aħħar mill-aħħar itik sodisfazzjon kbir. Għalkemm sfortunatament dan id-delizzju jidher li qed jinqata' xi ftit fost il-ġenerazzjonijiet iżgħar fl-età. Għalina jfisser ħafna. Jfisser sigħat twal ta' xogħol, m'hemmx età ta' wieħed jista' jaqbad dal-hobby, tista' taqbdu ta' kbira bħalma ikonna tfal żgħar li jaraw l-interess u joħorġu riżultati veru sbieħ. Huwa hobby li tisamlu d-dar, m'għandekx ħafna skariġ biex tagħmlu, speċjalment fix-xitwa għax dan huwa hobby tax-xitwa, imma mbagħad meta taqgħad ħafna modelers flimkien u tagħmel exhibition ta' dat-tip, ovvjament ir-riżultat ikun li huwa riżultat li aħna fl-opinjoni tagħna jtina sodisfazzjon darba f'sena għall-exhibition ta' dan il-livell. Li xtaqt nirringrazzja huwa lill-Fondazzjoni Wirtartna li ħallewna nużaw dis-sala li taqa' taħtom u l-għajnuna kollha li tawna biex stajna għamilna dil-exhibition. Din il-wirja annwali se tibqa' miftuħa għall pubbliku sal-24 ta' Marzu mid-9 ta' filgħodu il qudiem.